F'interventi li għamel il-kap eżekuttiv tal-Partit Laburista Leonid Mackay waqt il-programm Sibt il-Punt u innota li l-Partit Laburista se jiftaħ il-kalendarju tal-attivitajiet tiegħu b'attività grandjuża fil-Valletta Waterfront nhar is-Sibt 10 ta' Jannar li se tfakkar is-6 sena ta' Robert Abela bħala mexxej Laburista, 6 snin mimlija progress u ħidma bris il-poplu Malti u Awċi. Mackay kompla li dik il-lejla il-Partit Laburista se jingħaqad taħt tinda kbira fi spettaklu enormi u line-up ta' DJs u kantanti li jibda fis-7:15. Il-qofol imbagħad jintlaħaq bid-diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela li se jċelebra dan l-istess anniversarju. Il-kap eżekuttiv Laburista kompla li sabiex wieħed jasal il-Belt Valletta ifaċli ħafna minħabba li kull lokalità għandha tal-linja li twaslek mod dritt fil-kapitali, imbagħad il-lift tal-Barrakka jwaslek dritt fil-Valletta Waterfront. Apparti dan għand kbir ta' kumitati lokali se jorganizzaw it-trasport lejn il-Belt Valletta u lura. L-Awċini li jixtuq ikunu wkoll parti minn din l-attività huma mistiedna biex jinżlu pajjiżna permezz tal-Fast Ferry. Sa dan it-tantu ħabbar li l-fera tal-Partit Laburista żgħażagħ Laburisti qegħdin ukoll iħejju xi ħaġa speċjali għal din is-serata, iżda qal li fil-jiem li ġejjin il-kumitat immexxi mill-President Miguel Abela se jagħti aktar dettalji. L-idea tal-partit huwa li jiċċelebraw il-kisbiet li mmarkaw daw it-6 snin ta' Robert Abela. Jiena minna ħatijaj ngħid isma' in-nies ejjew ħudu gost, ipparteċipaw, qed naraw li wkoll tkun attività li ma ddumx ħafna ħalli dak li jkun jista' jerġa' jmur anke jiċċelebra wara.